Għal-kem kon tifel ċkejken għatma ninsa l-nannit bid-dmur nizel maħaddejom bħalli kieku xaħat mit. Staqsejt l-ommi għax qed tikbi għalt li ma kien mitħadd waqt li uritni nis jitbismu illi kella fuq ritratt. Illum kbirt u nifhem sewwa tar-ritratt kienu ta' ġewwa telqu l-Malta u ġew l-Awstralja tifkirithom ġo bagalja. Illum jiena ġejt l-Awstralja miegħi ġibt ukoll bagalja ippakjata b'tislijiet minant l-aħwa u nanniet. F'din il-gżira Awstraljana kontinent mill-magħrufin bla ma trid bil-fors tintebaħ fejn hemm jgħixu l-Maltin. Dak li tallem f'Malta tagħna l-emigrant ma jinsih qatt kif l-Awstralja jasal Malti ferħ jintlaqa minn kulħadd. Illum kbirt u nifhem sewwa tar-ritratt kienu ta' ġewwa telqu l-Malta u ġew l-Awstralja tifkirithom ġo bagalja. Illum jiena ġejt l-Awstralja miegħi ġibt ukoll bagalja ippakjata b'tislijiet minant l-aħwa u nanniet. Il-Maltin li jgħixu f'Malta jaħsbu fikom lejl u nar jixtiequlkom ġitu hena u tbissima bħat-tfal żgħar. Ġibt bagalja u xtrajt oħra ħanfawwarhom bil-bewsiet għal-qrabatkom li hemm f'Malta naf li huma wisq mijiet. Illum kbirt u nifhem sewwa tar-ritratt kienu ta' ġewwa telqu l-Malta u ġew l-Awstralja tifkirithom ġo bagalja. Illum jiena ġejt l-Awstralja miegħi ġibt ukoll bagalja ippakjata b'tislijiet minant l-aħwa u nanniet. Naf li dejjem Maltin tibqgħu għalkemm bogħod mill-għajn u l-qalb jekk hemm baħar kbir jifridna żgur jaqadna il-miktub. Tinsew qatt lill-Malta tagħna l-om li tatna dan l-sin nistgħu nibqgħu bogħod għal dejjem għax fl-ispirtu żgur flimkien. Illum kbirt u nifhem sewwa tar-ritratt kienu ta' ġewwa telqu l-Malta u ġew l-Awstralja tifkirithom ġo bagalja. Illum jiena ġejt l-Awstralja miegħi ġibt ukoll bagalja ippakjata b'tislijiet minant l-aħwa u nanniet. Proset ħafna lil